Il-proġett ta' servizz.gov qed ifisser li fix-xahar mal-40,000 persuna jagħmlu użu minn numru 153, 3,500 persuna jmorru fiċ-ċentri reġjonali u servizzi online u fuq il-mobile jiġu aċċessati 10,000 darba fix-xahar. Biex is-servizz jilħaq lill-iżjed vulnerabbli fis-soċjetà, fil-Furjana nfetaħ ċentru Servizz Familja, one-stop shop ta' servizz.gov li jipprovdi servizz ħolistiku espert għal pensjonanti u anzjani, persuni fuq il-benefiċċji soċjali u persuni qiegħda, persuni b'diżabilità u persuni vulnerabbli li jkunu jeħtieġu għajnuna soċjali, kif spjega l-Ministru Michael Falzon li jenfasizza li f'dan il-post iċ-ċittadini f'dawn is-sitwazzjonijiet ikunu marfa bis-servizzi li jistgħu jagħmlu użu minnhom. Għandek il-servizzi kollha soċjali miġburin f'post wieħed. Jekk hu housing, jekk huwa settur ta' diżabilità, jekk hu settur ta' servizzi soċjali hawnhekk f'dan iċ-ċentru qed niġbru kollox. Hawnhekk qed nissimplifikaw l-affarijiet u wieħed qed jesperjenza wkoll dik li hija tnaqqis ta' burokrazija. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar spjega kif dan iċ-ċentru ikompli jibni fuq il-ħidma li diġà twettqet b'5 ċentri reġjonali u oħrajn speċjalizzati. Għandna wkoll se jkun qed jinfetaħ fi ftit ġimgħat oħra il-ċentru speċjalizzat fejn jidħol tassazzjoni. Tiġi għandna tal-education u tiġi għandna tal-business first. Kien spjegat li dan iċ-ċentru minkejja l-ispeċjalizzat se joffri wkoll is-servizzi kollha tal-Gvern bħal ċentri reġjonali. Is-Sur Kutajjar innota li l-idea għal dan iċ-ċentru nibtet minn ċirkostanzi reali fejn ġuvni ta' 18-il sena sofra ġrieħi permanenti u familtu ma kienx taf x'bibien trid tħabbat. Barra minn hekk ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jitnieda l-kunċett ta' once only principle li informazzjoni li l-Gvern tingħatalu darba biss u mhux lil kull dipartiment individwalment. Bl-investiment li qed nagħmlu li laħħaq mal-40 miljun, dik il-problema qed nibdew nelbuha. U allura nkunu nistgħu nħaddmu il-prinċipju tal-once only principle li mbagħad iressaqna l-viżjoni aħħarija ta' servizz ta' eċċellenza li jixraq ekonomija b'saħħitha u pajjiż bħal Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.